inselmilkom. Illum il-ħamis 19 ta' Mejju nilqakom għal-Qudiesa Rożarju immexxija minn Dun Ruben Gawċi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Flimkien jew ċelebraw di qudiesa jew narfu l-preżenza ta' Alla. Jekk jew għal-moment jekk nagħlqu għajnejna u narfu li aħna niżistu fil-mulej. Aħna li ngħixu fil-ħajja, fl-imħabba, fil-preżenza ta' Alla. U qudiem din realtà qaddisa qudiem Alla, nħossuna li aħna għandna bżonn li nilqgħu l-maħfra ta' Alla, wara kejjew inħejju ruħna billi narfu dnubietna ħalli nirċievu l-maħfra tal-mulej. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għemil billi ħallejt dmirijieti tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfirna d-dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, bil-grazzja tiegħek aħna minn ħżiena insiru tajbin u minn imsejkna insiru ħienja. Wettaq fina l-emil u d-doni tiegħek biex kull min jikseb il-ġustifikazzjoni bil-fidi ma tonqos qatt il-qawwa imma jibqa' sħiħ sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara diskussjoni twila, Pietru qam u qalilhom: Ħuti, intom tafu nisa mill-ewwel jiem Alla għażilni minn fostkom biex minn fommi l-pagani jisimgħu l-kelma tal-Evanġelju u jemmnu. U dan ċedu Alla li jara fil-qlub billi tom l-Ispiritu Santu bħalma taħ lilna. M'għamel ebda għażla bejna u bejnhom imma saffilhom qalbhom bil-fidi. Mela issa, għaliex iġġarbu lil Alla billi tridu tqiegħdu fuqhom id-dixxipli madmat li la missirijietna lanqas aħna ma flaħna nerfawh. Wara kollox, aħna nemmnu li bħalhom aħna nsalvaw permezz tal-grazzja tal-Mulej Ġesu. Imbagħad waqa' skiet fuq il-ġemgħa kollha u għadu jisimgħu lil Barnaba u lil Pawlu jirrakkontaw kemm sinjali u mirakli Alla kien għamel permezz tagħhom fost il-pagani. Meta waqfu huma qam ġagbu u qal: Ħuti, isimgħuni. Xmun qalilna kif Alla sa mill-bidu ħaseb biex jiġbor minn fost il-pagani poplu li jkun tiegħu. Ma dan jaqbel kliem il-profeti kif hemm miktub. Wara dan nerġa' niġi u nibni d-dar ta' David li ġġarfet. Nerġa' ntella l-ħerba tagħha u nwaqqafha mill-ġdid biex ifittxu l-mulej il-bqija tal-bnedmin u l-ġnus kollha li fuqhom issejjaħ ismi. Dan jgħid il-mulej li Alla f'dan kollu sa mill-qedem. Għalhekk jien ngħid li mhux ta' min idejjaqhom lill-pagani li jikkonvertu lejn Alla. Biss
Nikdbulhom biex jitbedu mill-ikel imniġġes bl-idoli, miż-żwieġ ħażin, mill-laħam tal-annimali fgati u mid-demm. Għalissa mill-ewwel żminijiet kien hemm f'kull belt min ixandar il-liġi ta' Mosè u jaqraħa fis-sinagogi kull nhar ta' Sibt. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej biriku wismu. Flimkien. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ħabru minn jum mal-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Flimkien, xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għajdu fost il-ġnus, il-mulej isaltan, u jżomm sħiħa d-dinja biex qatt ma titħarrek, u li jġudika l-popli bis-sewwa. Flimkien, xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej, u jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Ittilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Min minna ma jixtieqx illi ikun ferħan, illi ikun kontent, illi fis-sitwazzjoni tal-ħajja tiegħu, anke fil-momenti ta' tbatija, insibu sens, u dak is-sens jagħmilna kuntenti fil-paċi. Imma kif jgħid il-Malti xi kultant wieħed jibda minn sieqa u aħna rridu nfittxu l-ferħ, imma diversi drabi rridu l-ferħ bil-mod tagħna kif rridu aħna. U Ġesu jgħinna biex narfu din ir-riċerka, din it-tfittxija għall-ferħ. Jgħidilna il-ferħ huwa meta aħna nobdu l-kmandamenti, u l-kmandamenti mhux għax hija liġi li bil-fors tagħmilha għax inkella. Imma għax Ġesu jgħidilna, aħna nafu li din il-silta li qrajna hija fil-kuntest tal-parabola tad-dilja. U allura hemm din l-intimità bejn il-missieħ, l-iben u aħna. U jekk aħna rridu nirċievu allura kif ħabbni missier, hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi. U nibqgħu fl-imħabba ta' Ġesu billi narfu l-kmandamenti u nobduhom. Forsi xi drabi l-kelma li tobdi iddarrasna. Imma ejjew naħsbu ftit. Inti x'tippreferi xi ħadd li jsir hekk jew le? Inti xi trid? Xi ħadd li jitradik jew le? Inti trid xi ħadd li jirrispettak jew le? Jew inkella xi ħadd li meta jħares lejk jara biss oġġett jew bħala persuna? Issa bħalma inti tixtieq
illi ħadd ieħor jagħmel lilek, jagħmel lili, ejjew nagħmlu wkoll aħna hekk li xulxin. Ejjew nibqgħu fl-imħabba tal-Mulej, ejjew nkomplu nagħtu eżempju tajjeb u nobdu l-kmandamenti. Ejjew nkomplu nibnu il-Knisja, l-komunità, illi flimkien nkomplu nkabru l-ferħ personali u ta' bejnietna. U spertu minn din il-kelma, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk Mulej għall-Knisja kollha, għall-Papa, għall-Isqfijiet, għas-Saċerdoti, għall kollha li jaqdu fih dan il-poplu tiegħek, sabiex nibqgħu dejjem infittxu il-ferħ billi inwasslu l-aħbarijiet tajba. Kif qalilna il-Papa meta kien fostna illi l-ferħ tal-Knisja huwa li tevanġelizza. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għall-edukaturi kollha, nitolbuk għall-ġenituri, għal dak kollha li jaħdmu fl-iskejjel, għal dawk li jaħdmu f'ambjenti oħrajn ta' edukazzjoni ma' tfal, adolescenti, żgħażagħ, adulti. Mulej, kompli mlihom bil-koraġġ u l-qawwa tiegħek u l-perseveranza illi jwasslu l-aħbarijiet tajba. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-morda kollha, Mulej provdilhom il-fejqan ta' ruħ u l-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal-paċi fid-dinja, f'kull pajjiż, f'kull rokna ta' din id-dinja, sabiex inkomplu nibnu is-saltna tiegħek fuq l-art, mibnija fuq il-verità, fuq il-ġustizzja, fuq il-libertà u l-imħabba vera. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ejjew f'qalbna nresqu it-talb tagħna. Sinjella, aħna għandna bżonnok, għandna bżonn l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex inkomplu nimxu warajk, biex inkomplu nilqawk, biex inkomplu nfaħruk, naqduk u nħobbuk. U dan nitolbuhulek mis-Sieħ bi Kristus Sidina. Amen. Nitolbu ħuti sabiex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Il-qalm Mulej mnidejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li serin inġeddu, inti ressaqtna lejk. U tajtna sem min natura tiegħek, Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba
niksbu l-verità tiegħek li int għaraftna bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru il-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar nxandru f'dan iż-żmien li fih ġie is-sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-ejtana. U qed il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-fer tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' sitat tal-anġeli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbijek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, inti il-ħajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li mħtek insejnata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll warlik l-ħajr kalċi. Reġa' jgħaddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misterju tal-fidi. Inħabbu l-mewt tiegħek mulej, inxannu bil-ferħ il-qammin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajrax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu ma dak kollha li jaqduk fost il-poplu tiegħek. Ftakar mulej ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ħridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfirlna d-dunubietna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtihom islim tiegħi. La tħares lejn dunubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi id-dunubiet tad-dinja. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għal delikla tal-ħaruf. Mulej ma jistqolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Stejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek Mulej biex kif għaraftu il-misterji tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidina. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberkom il-Mulej Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej, nroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnaħ online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna d-dunubietna. Eħlista mingħajr l-infern. Ħol ġenna li weħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Li kontemplaw nikkonsidraw. Fl-ewwel misterju tad-dawl. Għadha Sidna Ġesu Kristu tagħmet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-samawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobbżna ta' kuljum għatina llum, għaffirna dubietna pa' ma nafrom noħati għalina. Għaddaħanix fit tiġrib biex teħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tluparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tluparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tluparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tluparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tluparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tluparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tluparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija Mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u
u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, u li inti omna, isma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u tkun liben tiegħek bħalna, u Ġesu għaffirna d-dnubietna ħajsna minn nar tal-infern, u l-ġenna li kollha speċjalment il-dak kollha li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkontemplaw nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tad-dawl, u ta' xidna Ġesu Kristu wara minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema qegda fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, affrilna dubitna bħalma nafrom naħati għalina. Għaddaħanniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfirna d-dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-ewwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw u nikkonsidraw it-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qegda fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, affrilna dubitna bħalma nafrom naħati għalina. Għaddaħanniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija mal-ejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u jrid ikun bniedem għalina. U Ġesu tiegħi jaħfirna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-ewwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidew nikkontemplaw f'erba' misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tibiddel quddiem l-Apostli fuq il-Muntanja Tabor. Missierna li inti f'isma wiet tqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dbietna bħalma naħfrom nuħati għalina, għaddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbijek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urli inti omna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu twilet għalina u tkun bniedem bħalna. U Ġesu aħfirna d-dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, hu l-ġenna l-ewwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidew nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti f'isma wiet tqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobbsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dbietna bħalma naħfrom nuħati għalina,
La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana, ta' ħnina, ħajja ħlewa, tama tagħna. Slima lik lilek ingħidu, li aħna torifnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku, nofru, ftaħna u t-tadmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wardan it-torifnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fisma u titqaddes ismek tiġi saltinatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dubitna, ħama naħfrom noħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Ħatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Id-dawt dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna, Kristu l-qattalb tagħna, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinita qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xabba ta' ġbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzi ta'Alla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-ħaġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull faħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna,
Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika, Itlob għalina. torri tal-Lavorju, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. farċ tal-migranti, Itlob għalina. farċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Riżarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Isman nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Alla. Biex kun istaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li l-naqaddija tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristus Sidina. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew mad-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-koraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazzi Falzon, Itlob għalina. Beata Adriodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkir tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbijek Alla, imbijek l-isem imqaddes tiegħu, imbijek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbijek l-isem ta' Ġesu, imbijek għal-qalb imqazza tiegħu, imbijek id-dem għażiż tiegħu, imbijek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbijek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbijek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbijek l-imqazza u l-Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbijek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbijek l-isem ta' Marija Verġini u imbijek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbijek Alla fl-Anġli u qaddisin kollha tiegħu.